Nura, ma għana u fil-fatbu Nura għandi wahda mil-kantanti lokali favoriti ti għaj vera. Grazie. Jasmine, kif inti? All right, grazie, inti all right. Tajjeb, ħafna jien, tajjeb u li għadawek maħna. Iktar, għax ħallin sirna fu daqxej dwar xkien għaddej fajtek dan l-axħar u dwar xie pjanijiet għandek u koll. Imma qabel namlu l-ek l-intervista mara jien għanna l-loba ta' Antonio Banderas, ul-fejħ Antonio Banderas, ħana raw jek terbaħx. Jek tirrispondi dil-mistoqsija faċli, tista tirbaħ fuqiha, tajjeb mela. Il-mistoqsija hija din, xi fisser il-kunjom ta' Antonio Banderas bl-Ispanjol? Banderas ifisser ċirku, ifisser Helsin, jew ifisser bandiera. X'taħseb? Bandiera, proset, ħadd tagħmel sens, tajjeb. Mela, irbaħt. Se nipprova, Her Golden Secret. Blue Seduction for Women, jew Her Secret Desire. Ħana prova lek Her Golden Secret. Għax li semmu għek nara ħafna. Aħt fuq. Mela jo din, ħana prova u di u koll, Her Secret Desire. Nprova għax imkien iħor. Ek, ħana mlu għemmek. Lim ti preferi għek, kollok tażel. Din aħseb. All right, Her Golden Secret by Antonio Banderas Sidigal, minn għanna li. Thank you, grazie. Grazie, nistidnek t-murdej, Ryan, ħalli għaw għak nisabata mill-lek ma komplementa l-regali. ħalli tkun fil-intervista tijak. Grazie. Kif aħna ġazmin kollu sew? Grazie. Għax rajtek fuq l-ewel. Kull maħt lek, hello, podġi. Thank you. Rilassa, kem ħad gost l-ewel net, mux jimbis, narawk fil-live shows, bot partikolari li ħad sem X-Factor, pero ma kellix dubju li ħad tkun u koll fil-live shows ta' X-Factor, li kienet. Thank you. Kienet esperienza u koll, ikkullu rita mux ħazin. Iwa, l-esperienza tal-bliħ. Vera esperienza sabiħa, ek, ma ninsija għat, anka nara l-videos, vera ek, emozjonanti. Dizappunt, zgur, għalija, u għal-ħafna nisu koll, meta ġezmin, għalat fittini live show, fil-verita, kien, li però, ovvijament di kompetizjoni u inti li oġobni minnek li kif ħatta il-mod kif irnexxilek anka reazzjoni tiegħek kienet xi ħaġa li ħajti ħadd imxil quddiem għalli ħares tibqa' nifoka fuq dak li għaddejt bħalissa fuq huma. Le jiena tibta bniedem ma nħobniex day by day, ġifieri mhux ħanajdlek jiġifieri ovvjament ma xtaqx inkun live show week 3 u l-komplement ta' wara. So ovvjament eżin hija l-ħolma ta' kulħadd la darba tkun qiegħda fiha tkun tixtieq. Imma dak il-ħin onestament tant ħassejt ferħ ta' kemm kien hemm nies li jurew support. Anka biss merjazzjoni tas-sala tħoss l-imħabba tan-nies. Jiena dik għalija kienet kollox u kienet biżejjed, jiġifieri. Jien dejjem ngħidilhom l-unika dispjaċir li għandi għax week 3 u jiġifieri kull ġimgħa kienet ħad tkun speċjali. Imma week 3 kont ħana nagħmel ħaġa differenti bħala performance li bħal speċi qatt ma għamilt u vera xtaqt li nagħmel. Allura hekk dik tlifta ma affarijiet li jiġru. Jina żgur li waħda mill-kanzunetti mhux jinbiss manka ma tabdejna nagħmlu l-produzzjoni tal-programm, l-uffiċċju kulħadd semma Crazy in Love fil-li għamilta. Crazy in Love tal-ewwel live show. Sabiħa li dik vera kienet għall-qalbi. Ħafna kienet għall-qalbi. U l-ħaġa li kelli l-opportunità, għax ovvjament X-Factor it-tik opportunità fejn inti tista' tagħżel ikollok il-produzzjoni tgħinek, ikollok tim sħiħ miegħek. U stajt nażel eżempju Zeffina kemm ritt, jgħidu l għandek daw Zeffina, u dik minn dejjem kienet il-ħolma tiegħi. Ovvjament tirrikjedi ħafna flus kieku biex tħallas id-dans. Allura kellkom dilajnuna. U anke wkoll kellek ukoll rajnik mod differenti fejn inti stajt anke tagħmel ħafna movimenti. Ekko, park kbir u kien hemm ħafna lok u kellna l-ħin ovvjament biex niddiżinjaw din iż-żifna u hekk week 3 kienet ħad tkun xi ħaġa hekk ukoll waħda minn dawk. Issa ħan titkellmu fuqha u ħa naraw ukoll. Ovvjament għax kif qatt inti, ma tistax ma toħodix bħala diżappunt għaliex il-verità. Xtaqt li tkun hemmhekk. Ovvjament, u kull artista dik hija opportunità vera kbira. Ma nitkellmu fuq dan u aktar imma semmejna Crazy in Love, ftit narawha. Narawha. Ġed il-memori, naraw biċċa minnejja. Crazy, I'm going crazy for love. I look 'cause they're so deep in your eyes. I touch on you more and more every time.
when you leave, I'm begging you not to go. Call your name to 3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain how I'm feeling, on my pride is the one to blame. Hey, and I know I don't understand just how your love can do on the skin. Got me looking so crazy right now. Your love got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Page me right now. Kiss, got me hoping you save me right now. Looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Tavera, tavera. Jina ma nixbaqt nismaħħa, ma meta tismaħħa. Jasmine, xi kun reazzjoni tagħha? Inkun irid nispending żgur, inkun irid noqom u nagħmel hekk ir-rutin. Ma nafx nispjega hekk vera nħossni hekk happy. U x'kienet għax hawn Malta, jiena ngħidu ma tantx aħna mdorrin imma grazzi għal shows bħal dawn u bħalma kien l-X Factor illi ħadtu ħafna. Li tisfenu tkanta fl-istess waqt għaliex jett ikun hemm ċertu training, forsi barra nara għomiex dik l-artista, u daw ikunu letteralment qed jagħmlu training il-ħin kollu intensiv. Kif ħassejtek illi kif dert qishek qed tagħmilha hekk? Imma fil-verità kont pressured ħafna mhux ħanikdeb għax jiena kelli problema kbira bl-azma bil-livelli tal-ossiġnu u dal-affarijiet u kont ili fis-sens ili nitrenja, ma milt sentej on offs nitrenja sew. U qed minn dejjem kien hekk ħaġa li rid nagħmel u ħassejtni pressured immens, speċjalment meta ġejna r-rehearsals, għax qed irid nara biċċert li mhux qed naqta' nifsi, li kollox qed imur sew. Dakinhar kellek l-azma? Jien azma ħajt ikollha, ma imma il-biża tipo dak il-ħin anke bdejt ngħid ħankunu backstage, ikun hemm l-sprays, hair sprays, ikun hemm min jitfa' fwejjaħ, fis-sens ma tistax twaqaf il-kulħadd milli dawn huma affarijiet normali, show business ikun hemm ħafna hair sprays u hekk. U bdejt nipani kien aqrax bdejt ngħid immaġina jinnaf ittik xi azma ttek qabel jew hekk tit ħafna nifs. Kont naqa pressured u hesild imma rid nagħmilha jiena tip ta' persuni hekk ngħid irid nagħmel xi ħaġa ħan iħu riski u ħan għamela. U kena jisa dilemma u koll anka ħabba il-bis u għek minn dejjem xtaqt nil-bis leotard u għek. U kont għamilta darba fi Eurovision u jisa mux ma tanx kienet nizlet sew. Tamma kienet xaħġa differenti għax bil-koxoġ barra u minn jajta xkis xawek fi sens. Allora kien riskju minn kull aspett, imma vera grata, onestament, n-nis vera apprezzaw li raw xaġa differenti. N-nis ċerta ħajja, mux n-nis, ta' xina ek najt, ikun hemm segment ek ċertu ftit persuni nofstu zzana ħanħol ma kħiġru, xorta sejħdu ta' minn xaħ. Xorta. Xorta t-mura l-massa li naf bladu bil jħobbu, ġifiri. Dew, jien ringrazzjo, ġifiri, thank you. Anka jien nħobkom ħafna. Għalli xeħe, jina stajt nara Facebook, literalment, reazzjoni faqaw u kullħat kien dizappunt kbir. Imma kif imbagħad anki bdejna naraw wara u bdew jitkellmu anke l-ġaġiż u hekk, niftakar anke għaddiet kummenti ilha li fl-aħħar mill-aħħar nisħaduk for granted illi ħatgħaddi. Però mhux kaħat tivvot. Allura kien hemm dik il taf kif kien hemm dik id-dilemma fuq. Ma issa wara dak kollu x'qed nagħmlu sabiħ. Bħalissa ovvjament jiena qiegħda fuq il-mużika, naħdem fuq il-mużika ħin kollu, nikteb kanzonetti, qed nikkalabara ma' ħafna nies ukoll, il-qudiem nibda nippostja fuq social media u hekk anke bħalissa anke qed nippostja anke meta jkolli gigs u jkolli events li mmolaw ġifieri minn ikun irid jiġi jisma' l-mużika bil-qalb kollha nistedinkom tiġu. Bħalissa dik nifokaw fuq il-mużika u nifokaw fuq il-karriera.
Dejno sejr in Londra u kol. Proset, proset. Jina nongura lek hafna farijiet bieħ, pero Anna mistoqsija minant Eman. Il-mistoqsija tija jadi Jasmine, edha f-relazzjoni u single? Single, Jasmine, single, single. Xaħmi, inti smint maħħa kont, jo le? Le, mux maħġ jesmi. Għax daħħa kien nisa fek sektar, ok. Mela, rriġni uffiċjali, dizgur ħatoħroċ fuq Gwida dotenti. Insellu għal bibtaħ tal-Gwida, għall-letni bħal-dakkinu għattim kollu, illi dejjem juħorġu l-istejjer wara sibtek. Jasmine hija single, imma ħalli tkomplu wkoll għax naf li tkun tixtieq u saqsu s-sala saqsa Eman. Tixtieq li taf kif tidħol f'relazzjoni jekk issib the right one, jekk issib il-persuna li għadda ta' tagħlek jew kellha tixtieq li bħalli se tibqa' single. Asnaf, ħanajtek, skont minn jiġi fil-ħajja, day by day, u le, ma day by day jek jiġi xi ħadd. U tara li kun hemm potenzjal ta' relazzjoni hekk għalfejn, imma fl-istess ħin jekk passbaċ ma taqbilx imbagħad tibqa' waħdek u nibqgħu nifoka fuq l-affarijiet tagħna. Ismani, ifoka fuq waħda mill-isbaħ, inti persuna mhux għax fuq kemm dejjem ngħidilek, titfajla sabiħa, għandek ħafna kwalitajiet tajbin, familja wkoll irabbew kwalitajiet tajjeb, però kompli f'dak li verament jagħmlek minn int. Li għal-mużika. Dik dejjem, nkun f'relazzjoni jew ma nkunx dejjem nibqa' naħdem fuq għadik ma nitlaqat. Però mbagħad jiġi x'jiġri. Mbagħad naraw. L-ikbar xewqa li għandek, għandek xewqa partikolari? L-ikbar xewqa li għandi. Fil-verità l-ikbar xewqa li għandi li bħal artista naħseb kulħadd teħu sadi li jkun hemm dak il-big break ngħidulu aħna. Fejn tħossok li l-ħaqt pik li ovvjament da dej għatma tista tkun il-ħaqt kollox, imma ek dikni il-big break. U fejn, ma ek xett immaġa, xett taspira? B'mod internazzjonali u anka nazzjonali, nixti etnej li huma fis-sens nazzjonali, nirringrazzja l-bambin, inħoss li ekspekter tani l-opportunità ħafna biex in-nies isiru jafu aktar x'nagħmel u hekk. Imma anka fuq livell internazzjonali, nixti. U jina, bla dubi, mandiġ dubi li ħatamela. ċidarbe u ħra, mux għaddi fuq, sibtek minn rekordi għawadi, ħalli ċidarbe ma t-tarri rġu nġibu. Eddu l-kara, semmejt l-ka kif kuwek. Ma fil-verita, għalix, ma te kollok il-potenzjal. U xaħġu ħra u kolli nemmen, ma ta' u mal taktar u iktar. Li kollok saqajk mal-art. U inti wahda minn dawk. Li għandek saqajk mal-art, u bqajt, vera, u mlija, għal dak kollu li kellek, għas suċessi kollha li kellek, u anki u koll anka minn dak li tgħaddi. Għaliex hawn Malta, jiena ngħidu kif inhi xi kultant, forsi għax trabbejtek ukoll, ta' ġifieri, ma xi kultant ikun hawn min li mal-ewwel ftit fama li jkollha jew ikollu nibdew nħossuna, forsi n-istess jagħmluna hekk ta'. Imma dik importanti. Naħseb ikun karattru wkoll, fis-sensu kif tħares lejn il-ħajja, jiena nemmen li tilħaq kemm tkun il-ħaqt u kemm tkun irnexxejt. Qatt ma jkun biżejjed u tant hawn affarijiet u setturi fid-dinja li qatt ma tista' tħossok li inti speċjali jew hekk. Tipo jiena ġust persuna normali bħalmu kulħadd naħdem biex nagħmel dak li nħobb u nara li wassal messaġġi u nkun nista' ngħin il-ħadd ieħor b'dak li nkun qed nagħmel. Ekku, mhux għalija nisba' ħaġa. Jiena qed jagħmlu l-sinjali li għandna l-ewwel rigal għalik u l-ewwel rigal huwa minn Antonella tal-Beauty Team ħa naraw Antonella Settik. Ir-rigal tiegħi għalik huwa occasional makeup biex tużah meta jkollok okkażjoni speċjali. Tajjeb, grazzi Antonella, dak huwa r-rigal għalik. Grazzi ħafna. Semmejna ħafna affarijiet, semmejna fuq ir-relazzjoni, però apparti r-relazzjoni l-familja importanti ħafna. Ejwa ħafna. U l-familja dejjem issibhom hemm u hawk u il-mammi rajnihom dejjem hemm sekonda waħda ġej. Nisperaw ma jaqgħalix għax jikolha rokko. Għad naraw il-ritratten tal-familja. Illum għanna parti. Grazzi ta' xmunġa binna t-tini trejta. Għalikom. Rokko interessat u konfliket. Illum għanna problema. Illum għanna Rokko. Għara. Rokko. Tritti, kon Rokko. Irriti, kon. Għall nġiblu sta' xaħġa minn tijaw. Komplu fuq waqt l-intervista. All right, imżax nkomplu għahna. Mela. Kwa għadalek fuq il-familja. Għankomplu fuq il-familja. Kemm importanti għalik il-familja, ġes? Ħafna, il-familja għalija kollox. Letterament kienu għem f'kull. U mek rajni għom u koll, forse t-spiega li naqda k-ritrat. Emmek kemm. Emm il-mami, il-nanna, nannu, uħti, la rustuħti u hija z-żajr. Okay.
dawk il-mimmi tajnija. Ifem, il-familja jkunu hemm għall-kull oġġett li jiġri lek f'ħajtek. Ikraħ sabiħ għall-kull aspett u jtuk il-kuraġġ u jgħinu f'kollox. Importanti li jkollok il-familja. Ekku, ħafna importanti. Jiena l-familja għalija hija xi ħaġa. Ma tistax tispjega, il-familja hija speċjali. U dejjem is-support jew kif għandek xi ħaġa li. Dejjem. Isma' li biex nikkonkludu kellha f'iktar xi nsaqsik imma il-ħin tagħna huwa kif inhu. Tagħti forsi hekk messaġġ il dawk li vvutawlek il dawk li ħabbewk ukoll tul l-expected. Messaġġ hemmhekk u mbagħad nieħdu l-mistoqsija. Messaġġ ikun? Jiena li nixtieq ngħid ilkom minn ivvutal u lkun minn is-support jani għadhom jissapportjani sal-lum ukoll. Nirringrazzjakom ħafna ħafna, inħobbkom ħafna. Jien li nista' ngħid minħa tiegħi li ħanibqa' naħdem bħala artista biex inkun nista' noffri aktar mużika u forsi noħroġ music video u anke jkolli events li mmulaw. Jekk ikollix xi ħaġa nistidinkom biex tiġu u tieħdu pjaċir bil-mużika u grazzi ta' kollox. Kemm neħel minn mal-mużika importanti wkoll. Mela, għandna mistoqsija sa mistoqsija ħassaqsija. Wara sarajt tajjeb l-ewwel net proset vera pjaċir narak fuq il-park vera proset. Grazie. Ta' ispirazzjoni kbira. X'messaġġ tagħti lil xi ħadd li qed jaspira jibda jkanta? Ara li xaħt li jtjaspira li jibda jkanta, nishtiq najdilom li hija xi ħaġa li għandha tittieħed bis-serjetà ħafna, mhux kemm tgħid illi trid tkanta, jirrikjedi ħafna training, tirrikjedi ħafna disċiplina, anke fejn jidħol ħruġ eżempju, m'hemmx alkohol, m'hemmx sigaretti, m'hemmx tipip, m'hemmx ħafna affarijiet, tkun healthy, strict, għax bħalma ngħidu fis-sens il-vocal cords tagħna huma l-instrument tagħna u dak ma tistax tbiddilhom. Jekk tagħmilhom ħsara, ma tistax terġa' tbiddel pari u tmur tixtri xi vocal cords oħrajn. Ġifieri huwa business serju ħafna, jirrikjedi ikun hemm il-pressures tiegħu bħal kull xogħol ma taqtawx qalbkom. Jekk tkunu tgħidu taħdmu ħafna u taslu. Semmejt il-vocal cords vera hekk, ħadd bi kbira miskien tħassart ukoll u ħafna nies ukoll bħali telt inġona sa frajta l-istorja. Ejju, ejwa, rajta. Tikja f'kundizzjoni li fil-verità u diffiċli għax. Kantant bħal dak li. Għax meta jiġi għal kant hija realtà li għandek par vocal cords li ma tistax tmur ġoħanut music store u tixtri xi ħaġa oħra mhux bħal meta tgħid jinna f'pjano. Jew ma baqgħux jaħdem sew, eżatt, u tmur tbiddilha jew jiġifieri. Jasmin, grazzi, jinnawguralek ħafna affarijiet bih minn qalbi, kemm fil-ħajja personali u kif ukoll fil-karriera tiegħek. Għandik tar-rigali, grazzi għal Dylan's House of Candy għandek il-goodie bag tal-ħelu, grazzi wkoll il-Golden Rose għandek ukoll goodie bag ieħor tid-darba bil-makeup, għandek trattamenti grazzi l-Ocean Beauty, voucher għall-ħwejjeġ grazzi l-All Styles, Beauty Experience by MB, Fury grazzi Romano Kassar u ukoll lil-Tashmoon Caterers. Grazzi. Grazie lilek. U auguri minn qalbi. U żgur li meta nerġgħu niltaqgħu ħadd tkun għamilt xi ħaġa oħra ikbar. Grazie ħafna. Tkaw magħna diktar mistednin minn hawn 3 sekondi oħra b'qawwem.